Camera, action. Aħna l-vuċi ta' Malta fl-Ewropa Delegazzjoni żgħira ma b'saħħitha dinamika. u determinata. Bħala soċjalisti u demokratiċi, qegħdin hawn biex nagħmlu l-Ewropa li taħdem għal ġid tal-poplu. il-missjoni tagħna hija ċara. Ridu nelbu l-għoli tal-ħajja, innaqsu l-povertà, noħolqu impjiegi ta' kwalità. Niżguraw akkomodazzjoni affordabbli Niggarantixxu l-aċċess għas-saħħa pubblika. u nollu il-livell tal-għajxien ta' kulħadd. Din hija l-Ewropa li nemmlu fiha. Unjoni li twassal riżultati tajbin għaċ-ċittadini tagħha. Hekk kif tagħmel għas-swieq tagħha. Unjoni msejsa fuq il-progress soċjali, l-ugwaljanza u x-xogħol diċenti għal kulħadd. Unjoni li tagħti s-seta lill-vuċi taċ-ċittadin, unjoni li tagħti t-tama. L-Ewropa trid twassal għal għajxin aħjar li jmur oltre mill-istatistiċi finanzjarji u ekonomiċi. L-Ewropa trid tħaddan l-għaqda fid-diversità. Nafu illi m'hemmx soluzzjoni jew mudell illi huwa tajjeb għal kulħadd. Ma qegħdin hawn sabiex immexxu l-qudiem politika li tirrappreżenta l-bżonnijiet ta' kull stat membru. Speċjalment gżejjer żgħar bħal Malta. Gżejjer illi huma nazzjon li jistgħu jservu ta' blueprint għal futur sostenibbli. L-investiment fil-poplu huwa l-bażi sabiex niksbu reżiljenza. Kull persuna għandha l-jett għal għajxin diċenti Edukazzjoni ta' kwalità, Xogħol ta' kwalità, u servizzi soċjali ta' kwalità. Bekk noħolqu opportunitajiet li jiftħu l-bibien għal kulħadd. l-azzjoni dwar il-klima l-enerġija rinnovabbli, U l-agrikoltura u s-sajt sostenibbli m'hawnx biss prijoritajiet ewlenija, iżda wkoll neċessità. irridu Ewropa ħadra, b'qalb ħamra. Ewropa fejn il-progress ambjentali, ekonomiku u l-ġustizzja soċjali huma għan wieħed komuni. Irridu Ewropa soċjali fejn l-akkomodazzjoni affordabbli hija dritt fundamentali. Qed naħdmu sabiex niżguraw illi kulħadd ikollu post siguru affordabbli illi jista' jsejjaħ id-dar tiegħu. Irridu unjoni li tipprioritizza s-saħħa pubblika għal kulħadd. Sabiex kulħadd ikellu aċċess ugwoli għall-aqwa kura li tista' tingħatalu. Is-saħħa pubblika ma teqqafx fil-konfini u għalhekk lanqas aħna mhux se nillimitaw il-ħidma tagħna. Bħala soċjalisti u demokratiċi ser naħdmu mingħajr waqfien. Għal Ewropa li tuti każ u tieħu l-ħsieb il-poplu. Ewropa imsejsa fid-drittijiet, il-ġustizzja u r-rispett lejn kulħadd. Ewropa fejn ħadd ma jibqa' lura. Flimkien nistgħu nirnexxu, niżguraw dinjità, l-ugwaljanza u kwalità ta' ħajja aħjar għall-popli tagħna. Dan huwa dak illi nemnu fih u dan huwa lan tal-ħidma tagħna. U flimkien Bħala Maltin, bħala Awċin u bħala Ewropej nistgħu niksbu riżultati.